nilqakom għal-programm ieħor il-vuċi tiegħek, l-ewwel programm għas-sena 2019, u llum proprju se nkun qegħdin niddiskutu il-prijoritajiet politiċi tat-tliet MPs tal-Partit Nazzjonalista għal matul din is-sena, sena partikolari għaliex kif nafu fil-25 ta' Mejju, intom it-telespettaturi semija se tkunu mistiedna biex toħorġu tivvutaw fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u dik ukoll tal-Kunsilli Lokali. L-ewwel għandi miegħi l-MP David Każa. David, qed insellimlek u grazzi talli rġgħid sibt il-ħin biex niddiskutu l-ħidma tiegħek. Il-sena 2019, se tkun forsi tajt il-priorità politika tiegħi tajtina f'daw ewwel fil-bidu fl-ewwel ħames xhur ovvjament imbagħad l-ħidma tkompli wara. Però f'dawl ħames xhur forsi tkun qed tiffoka. Naturalment qed tfadlilna dossiers importanti fil-kumitati li jena insegwi. L-għonet jina kif taftajab inti koordinatur fil-kumitat tal-qasam tax-xogħol u l-affarijiet soċjali fadlinna hemmhekk madwar 40-50 dossier x'nagħlqu. Jiġifieri dossiers li jitkellmu fuq il-pensjonijiet, dossier li qed immexxin pereżempju fuq ix-xogħol tal-prekarjat. Għandna dossiers oħra fuq ħaddiema li jaħdmu fuq il-baħar, baħħara u kull min għandu x'jaqsam mal-portijiet, għandna dossiers importanti fuq dawk li jsuqu trakkijiet u dawk li jsuqu l-basis u t-taxis. Toqgħod ngħidu dejjem qed tinbidel il-liġi biex jew drittijiet ġodda dawn il-ħaddiema. Biex ikollhom ikunu iktar sejf fuq il-post tax-xogħol, il-kundizzjonijiet, il-pagi, fejn hemm pagi. Ukoll qed nippruvaw insibu mod ta' kif innaqsu il-riski li mhux biss jiffaċċjaw il-ħaddiema imma anke self-employed u hawnhekk kien għatajna l-inkarigu bħala kumitat illi naraw kif nistgħu nsibu u nagħmlu dan kollu. Naturalment għandi l-direttiva li dan ix-xahar stess, jiġifieri f'Jannar, aħna ser inkunu qegħdin issa naddottaw nivvotaw fuq id-deal li sar mal-gvernijiet li ma kienx biċċa xogħol faċli fl-aħħar. L-ikbar pajjiż li huwa l-Ġermanja jiġifieri aċċetta t-talbiet li ressaqtlu jien. Naturalment il-Kummissjoni ilha li aċċettat it-talbiet tagħna, issa suppost dan ix-xahar tingħalaq id-direttiva billi jittieħed vot fil-plenarja li jiena nispera li jkun vot b'saħħtu, li jkun vot li jibgħat messaġġ illi huwa importanti kemm huwa importanti l-familji fl-Ewropa, kemm importanti trobbija ta' tfal fl-Ewropa, kemm importanti wkoll li permezz ta' din id-direttiva ħanajnu lin-nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol u ħanajnu wkoll il dawk li huma waħedhom, dawk li huma morda biex ikollhom min jħu ħsiebhom meta dawn ikollhom bżonn illi xi ħadd idur bihom. Semmejt li l-fatt li l-Ġermanja l-ikbar pajjiż fl-Ewropa kellu jisma minn Malti. Xima, forsi ngħidduha, forsi tinsema, però kemm jiġifieri s-saħħa ta' Malta u aħna sitt MPs meta nitkellmu ġifieri kemm importanti li nkunu influenti fuq il-MPs. Naturalment, iva rrid ngħid li aħna bħala Malta għandna tliet koordinaturi. Jiena koordinatur fil-qasam soċjali l-iktar lili għax issa ħankun għalaqt 5 snin, imma għandek ir-Roberta, l-kollega tiegħi Roberta, li hija f'kumitat, koordinatur f'kumitat importanti ħafna, u għandek ukoll il-Mirjam Dalli minn aħħar tal-Partit Laburista li ukoll hija f'kumitat irrid ngħid importanti ħafna dak tal-ambjent. U allura meta tara inti li tliet Maltin minn 6 għandhom din il-kariga importanti ħafna, juri li aħna ninstemaw meta nitkellmu u naħdmu ħafna naturalment. Komitati ieħor li qed insegwi u naturalment il-Textri Committee li huwa importanti għal Malta għaliex aħna nsostnu kontinwament f'dan il-kumitat illi f'dak li għandu x'aqsam it-taxxa kull pajjiż individwali għandu jkollu l-kompetenza u mhux l-Unjoni Ewropea. Imma rrid ngħid illi bil-mod ta' kif qiegħed jaġixxi l-Gvern Malti bħalissa sfortunatament jitfa pressjoni fuqna d-deputati għaliex hemm deputati illi jixtiequ illi jkun hemm armonizzazzjoni tat-taxxa illi kien hemm minxtaq ukoll il-Partit Soċjalista u partiti tax-xellug illi Malta tkun blacklisted illi aħna bl-eżatt jiġifieri l-vot kien ħdimna biex Malta ma titpoġġix fil-blacklist u li kieku ma kienx għall-Partit Popolari Ewropew u l-alleati tiegħu dak il-vot konta nitilfuh. Imma donnu altru mill kontu tadituri ta' Malta, kontu defendejtu l-Malta. Verament, imma issa nibża illi din insistenza li l-Prim Ministru irid akkosta kollox iżomm il-Kiex Kembri u l-Konrad Mizzi madwaru, din il-pressjoni qed tiżdied u mhux tonqos. Nafu illi anka l-istorja ta' 17 Black għamlitilna ħafna ħsara. U qiegħda tirriskja l-istorja ta' 17 Black
U l-istorja wkoll ta' Megbridge li għadna ma tkellimna xejn dwar, naturalment qegħdin isiru l-investigazzjonijiet li hemm bżonn isiru, però din l-istorja ta' 17 Blacks issa tur ukoll illi qed tintefa' pressjoni żejda fuq is-settur finanzjarju tagħna meta dan m'għandniex bżonnu. L-istorja ta' Pilatus Bank nafu x'ġara ġifieri nnexxielna nagħlqu dak il-bank, nnexxielna nifreżaw il-kont f'Nur Bank bis-saħħa ta' ħidma li aħna għamilna, naturalment dawk huma flus misruqa mill-poplu Malti għawċi u dawk il-flus iridu jirritornaw lura fil-kaxxa ta' Malta. Naturalment iva fadlinna xogħol x'nagħmlu f'dan il-Kumitat u fil-Parlament Ewropew, fl-istituzzjonijiet kollha Ewropej, għax jiena kelli diversi laqgħat ukoll mal-Kummissjoni kif taf tajjeb inti u ma' awtoritajiet Ewropej biex nassiguraw li ma jkunx hemm korruzzjoni f'pajjiżna, biex nassiguraw li l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna jintużaw biex jiddefendu lill-ċittadin. U mhux biex jiddefendu l-klikka li hemm madwar il-Prim Ministru. Irridu niddefendu wkoll il-ġurnalisti kollha Matthew. U allura rridu nkomplu nsostnu li għandu jkun hemm anti-slap legislation, jiena għamilt ħilti kollha u qed nagħmel ħilti kollha issa anke mal-kandidat li hemm fil-Partit Popolari Ewropew għal dewn l-elezzjonijiet li hu Manfred Weber li għall-kap ukoll tal-grupp tagħna, li insistejt miegħu li għandha tkun priorità ġala darba u isir jekk isir naturalment kap tal-Kummissjoni Ewropea. U naturalment għandna dossier soħra illi jkunu ġejjin f'kumitati fejn lajna raw Roberta u laqas Francis m'aħna rappreżentati fih. Naturalment aħna naħdmu f'daqqa bħala tim hawnhekk, Roberta u Francis huma alleati tiegħi u kollegi tiegħi li jiena ħaddimt ħafna magħhom, napprezza x-xogħol kollu l-għamlu flimkien mal-istaff tagħhom u flimkien magħkom Matthew għaliex ma kinux 5 snin faċli, kienu 5 snin diffiċli ħafna għaliex qatt ma rajna l-affarijiet ħzina li Malta sfortunatament illum jam ċabsa bihom. U naturalment għandna l-elezzjoni ġenerali tal-Parlament Ewropew ġejja. Illi jiena qed nagħmel ħilti kollha mhux biss biex niġi elettin, imma biex jiġu nassiguraw 3 deputati għall-Partit Nazzjonalista. Kemm importanti, ġifieri meta inti kont delegazzjonijiet bit-tnejn u delegazzjonijiet bit-tlieta sa fl-aħħar fil-snin ukoll. X'differenza jagħmel persuna? Importanti ħafna, għax inti tista' taqsam ix-xogħol fuq tlieta. Jiġri kif għatlek aħna għandna kumitati li ma nistgħux insegwu tlieta, jiġri għandna l-Kumitat tal-Agrikoltura ma jsegwi ħadd. Il-Kumitat tas-Sajz fortunatament ma jsegwi ħadd. Allura meta konna b'żewġ deputati, b'3 deputati nistgħu naqsmu dak ix-xogħol u naraw li kemm jista' jkun m'aħniex il-Ġermanja u l-Italja, bej 6 naqsmu kollox. Naturalment nużaw ukoll l-assistenti tagħna u anke inti kultant Matthew biex insegwu dak li jkun għaddej f'kumitati li sfortunatament nistgħux inkunu fihom. Però raj differenzi li jiena biex tajt nifoka biex nirranġa l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna mill dawn l-istituzzjonijiet Ewropej biex nifoka fuq l-FIU li issa qed tinbidel għax ordnatila fl-aħħar l-Unjoni Ewropea biex nifoka fuq l-MFSA biex nagħlqu Pilatus Bank, jien ma kontx inkun nista' nagħmlu dan li kieku ma kellix Roberto u l-Francis jgħinuni kontinwament. Anka meta ġejt biex nagħlaq id-direttiva tiegħi, kelli jiġifieri meetings ma' Roberta u Francis għenuni ma' gvernijiet oħra, għenuni ma' deputati oħra u ħdimna bħala tim. U għalhekk naħseb li se tkun suċċess id-direttiva. U mingħajr l-assistenza dawn in-nies ma naħsibx li kont nasal. Naturalment irridu naħdmu wkoll issa bil-house visiting li ma qata xejn dal-aħħar dawn l-aħħar snin. Importanti li ngħidu n-nies x'għamilna, x'beħsibna nagħmlu, u importanti li ngħidu n-nies kemm importanti li kull kandidat li għandu l-Partit Nazzjonalista jinstema għaliex għandna tim tajjeb ħafna, għandna tim illi ħajassigura li aħna niġu neletti fil-Parlament Ewropew biex naħdmu favur Malta, favur l-istituzzjonijiet tagħha u favur iċ-ċittadini kollha ta' Malta għawdex. Dan għamilnieh u se nkomplu nagħmluh. L-importanti li jerġa' jkollna 3 siġijiet fil-Parlament Ewropew. Baqna l-aħħar biss ftit 30 sekonda, ftit tal-ġematin u xandar il-programm tal-Miliet. U diskutejna x'għamiltu fil-Miliet, eċetera. Però nista' tisaqsu wkoll x'riżoluzzjoni issa għas-sena ġdida. Allura hemm il-kurjużità ta' eżatt tkun qed temmen fihom dar-riżoluzzjoni ta' mhux x'għan nagħmel jew x'għandi nagħmel. X'għandi nagħmel huwa li nagħmel. Li nagħmel ħilti kollha kif għatlek biex intellgħu 3 siġijiet fil-Parlament Ewropew. X'mhux se nagħmel huwa li kemm jista' jkun m'għandi għax il tal-familja b'aspetti politiċi u l-bib li jkunu miegħi li kontinwament jgħidu li jinti dejjem bil-politika nisperaw, nittamaw u neħolli l-okkażjoni biex nawgura l-semija u l-telespettaturi kollha tagħna sena mimlija barka risk u għena. Nawguraw li dak ukoll David Qawmana, telespettaturi semmija li issa għandna wkoll l-MP Roberta Mezzala.
Nerġan għakom għal-programm il-vuċi tijak ma' għana s-sana l-MP Roberta Metzola. Roberta, se nitkellmu s-sadwar għanna s-sana qoddimna, s-sana 2019, pero ovvjament l-ewel ħames xhur, huma ħames xhur impenjattivi bl-aħħar preparamenti insomma kisha l-kampanja elettorali tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Fej ħajħduk dawn il-ħames xhur? Ovvjament il-ħidma tijak bħala MP mhux ta' tiegħek, jiġri ħajba jkollok sessjonijiet plenarji Brussell, Strasburgu. Pero Malta għawdex u għaw priorita u kolla li. Fej ħatkum f'dawl ħames xhur? Ma nħoss li sir ikolli inżid id-doża ta' xi ħaġa jew oħra f'dawn il-ħames xhur li ġejjin għalfejn għaliex jiena hekk kif ġejt eletta għamilt wettaqt il-commitment tiegħi li kont jien għamilt mal-poplu Malti Għawċi li house visits ħana milhom tul il-ħames kollha fil-fatt madwar ġimgħa wara. L-elezzjoni kont mort niftakar is-siġġiewi u kħaddu da jsaqsini kif qed diġà tħabbad il-bibien imma jiena ma nemminx li l-house visit huwa biss għall-kampanja. Ukoll hawnhekk fil-Parlament Ewropew ser inkompli bil-liġijiet bir-rapporti, ftit minnhom ser jirnexxieli nagħlaqhom qabel l-elezzjoni, ftit minnhom jekk alla jrid l-poplu Malti Għawċi jerġa' jtieni l-fiduċja, inkun nista' nkomplihom wara Lulju li ġej. Ovvjament wara Lulju jekk terġa' tiġi eletta terġa' tibda bil-house visits mill-ewwel ukoll. Mill-ewwel. Mill-ewwel u l-festi u l-żjarat li jinnagħmel lill-kumpaniji biex niżgura li bħala Partit Nazzjonalista, bħala Oppożizzjoni aħna nisimgħu l-weġat tan-nies inkunu nistgħu inpoġġu il-mistoqsijiet li għandna dmir li npoġġu lill-Gvern u nara kif jiena nista' nagħmel mis-ħubija tal-Unjoni Ewropea suċċess għal kulħadd. Ġieli tisma' li xi ħadd jgħidlek imma jien għadni ma ħassejtx personalment xi vantaġġ partikolari jew jiena x-xogħol tiegħi ntlaqat b'mod ħażin minħabba l-Unjoni Ewropea. Jew jiena nkun jafu kif impattat l-Unjoni Ewropea jkun inbiddilhom xi liġi jew hekk. Jew jiena kulħadd jitkellem dwar il-fondi u ma nafx kif dawn il-fondi jista' xi darba napplika għalihom għandi organizzazzjoni għandi faċċata ta' dar, noqgħod f'żona turistika ġifieri hawnhekk xogħol ta' membru tal-Parlament Ewropew. Tanti varja li naħseb jiena looking forward għal dawn ħames li ġejjin biex inkompli nagħmel dan ix-xogħol. U l-messaġġ ovvjament inkun qed nitlob għal darba oħra fiduċja tal-poplu Malti Għawċi li weri li tagħuli għal dawn l-aħħar sitt snin li nista' li nħoss li għandi rrot lura dik il-fiduċja b'xogħli kemm bil-nuri dak li għamilt dawn l-aħħar ħames snin imma kif ser nagħmel l-attivitajiet tiegħi u nilħaq iż-nisjet ta' montanis dawn il-ħames xhur li ġejjin. Kif kollek f'moħħok tgħid li tnejn jew tliet prioritajiet politiċi. Lista tajtina 2019 daw se jkunu l-aims politiċi tiegħi x'ikun. L-ewwel waħda hija s-sigurtà, priorità u tħassib tal-Maltin u l-Għawċin. Is-sigurtà tiffiċerja tista' tgħid fil-quċċata ta' dawk it-tħassib. U allura jiena għandi f'idea liġi li biha ser inkun qed naħdem biex il-fruntieri esterni tal-Unjoni Ewropea jkunu wisjet siguri. Ma sigurtà mhux biss fuq livell Ewropew anki fuq livell ta' sigurtà nazzjonali, niltaqa' ma' ħafna anzjani li jibżgħu jorqdu weħedhom fid-djar. Nisidek il-fruntieri tagħna l-bib ta' barra u twiqi. Ekku, ekku, fil-fatt ukoll tara li xi persuni jgħidu li jisma' jien għandi t-tifla li rrid imur niġbora minn fuq l-istejġ għaliex ma nħallix timxi weħda fid-dar, lejn id-dar. Jiena dawn huma koll affarijiet li lili joqtuni ħafna u rridu wkoll għalhekk il-Partit Nazzjonalista jagħmel pressure ukoll biex ikun hemm pereżempju iżjed preżenza ta' pulizija f'postijiet fejn itħassib dwar is-sigurtà huwa ikbar. Iġbir din hija l-ewwel priorità tiegħi. It-tieni priorità huwa ix-xogħol. Dan il-Partit Nazzjonalista dejjem kien il-partit li ħadem biex l-iżjed ammont ta' persuni kollhom xogħol ta' kwalità f'pajjiżna. Tħallna fl-Unjoni Ewropea propju biex l-opportunitajiet ta' xogħol jisplodu kif fil-fatt għamlu dik kienet viżjoni ta' taqlija li llum kulħadd jaqbel li dik hija l-aħjar li kienet l-aħjar għażla li jagħmel dan il-pajjiż minkejja kampanja voċifera tant kbira tal-Partit Laburista biex jipprova jżomna. Barra bħala xogħol aħna rridu nkomplu ninvestu f'diversi diversifikazzjoni ta' dawn ix-xogħlijiet. Jiġifieri fil-qasam diġitali, fil-qasam tal-gaming, fil-qasam tas-settur finanzjari, fil-qasam ukoll ta' kwistjonijiet bħal blockchain, etc., fil-qasam tal-artificial intelligence. Dawn huma affarijiet li aħna bħala oppożizzjoni wkoll qed naħdmu nistaqsu l-mistoqsijiet biex niżguraw li m'hemmx abbuż, imma fejn hemm investiment f'xogħol ġdid irridu nkunu tista' tgħid at the forefront biex we embrace dawn l-isfidi ġodda fl-ekonomija tagħna. Aħna drabi naraw ukoll tiltaqa' mal-istudenti tmur l-università, kif nistgħu naqdu iktar forsi il-korsijiet l-università li hemm każ mal-opportunitajiet fid-dinja tax-xogħol. Ġilti
tiltama, ċerta li tiltama studenti għax nafanka jenna nis. Jigradwaw, ġibu l-ek ċertifikat, un bat l-ewel sena sentej, kuħat jitlop l-esperienza, kif nistaw naqdu għom biex tajt jena diħal dak il-kors, u għandi garanzija għarba snin studja ħansib xogħol tajjeb. Unnet ukoll grazzi għal Partit Nazzjonalista l-MCAST huwa dak li hu llum. Jiġifieri li inti għandek numru tant kbir ta' korsijiet li meta jiena kont qed nistudja ma kinux even available, laqas konna noħolmuhom. U grazzi wkoll għall-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista li ra kif iż-żgħażagħ tagħna jistgħu jimirħu f'oqsma differenti. Ma da żgur l-ekonomija u s-settur ekonomiku tagħna dejjem jikber u dejjem ikun differenti, ġifieri b'diversifikazzjoni kbira fix-xogħlijiet ta' dawk li samlu żgħażagħ tagħna. Ikun żball jekk inkomplu ninvestu biss fil-korsijiet tradizzjonali. Imma fl-istess ħin irridu nofru iżjed training, ġifieri kif qatt inti meta xi ħadd jiggradwa mingħajr ma qatt kellu esperjenza ta' xogħol fil-prattika, allura inti tħossok ftit mitluf meta tiggradwa. U f'ċerti korsijiet dik hija problema ikbar minn oħra. U allura pereżempju jiena dejjem nagħti l-opportunità lill-istudenti tal-istudji Ewropej, nagħmel kompetizzjonijiet tramite l-Kunsill Studenti Universitari, il-KNZ, Kunsill Nazzjonali ta' żgħażagħ, anki l-SDM li hija l-organizzazzjoni li hija tista' tgħid minn fih rixtien ta' Demokristjani Maltin, u jiena nipprova nagħti l-iżjed opportunitajiet li żgħażagħ biex jiġu jaħdmu jagħmlu ġimgħa miegħi jarfu kif jagħmel kif tista' taħdem fl-università u fil-Parlament Ewropew. L-aħħar ħaġa hija Għawdex, nixtieq nagħmel referenza speċifika jiena mhur Għawdex kull ġimgħa, għadni kif taħt uffiċċju hemmhekk, u jiena nara il-bżonnijiet li għandhom l-awċin. L-awċin mhux biss tista' titkellem. Differenti. L-ewwel nett l-aċċessibilità, irridu nitkellmu wkoll dwar il-fatt li r-raba' ferri għadu ma qatt m'għandniex, li l-kinijiet issi attwal ta' dewmin fiċ-ċirkewwa huma problema kbira anke fl-imġar biex in-nies biex l-istudenti, teachers, dak li jaħdmu mal-gvern jaqsmu. Innuqqas ta' infrastruttura, aħna nixtiequ li jkollna kumpaniji li jmorru dritt Għawdex biex jinvestu hemmhekk u mhux l-ewwel jiġu Malta mbagħad bħala after tot niftħu branch żgħir. Nixtieq ukoll li nagħtu aċċess dirett għat-turisti li jmorru jqattgħu iżjed ammont ikbar ta' ħin f'Għawdex. U l-aħħar ħaġa wkoll affarijiet ta' infrastruttura fejn pereżempju l-breakwater ta' Marsalforn għadna wilna nitkellmu dwarhom mingħajr il-breakwater li dan il-gvern dejjem qisu jipprova jwiegħed u mbagħad ma jagħmel xejn, inti għandek komunità ekonomika sħiħa li fix-xitwa ma tistax topera, sempliċiment għaliex dan il-gvern ilu jittrattieni milli jagħmel xi ħaġa li hija essenzjali għal għajxin ta' dik il-komunità. Dawn huma affarijiet żgħar, mhumiex affarijiet kbar in the grand scheme of things, imma fortunatament dan il-gvern għadu ma deliverjax u għana pala Partit Nazzjonalista ser inkomplu naħdmu fl-interessi tal-Maltin u l-Awċin u għall-Awċin bil-kwistjonijiet speċifiċi tagħhom. L-aħħar mistoqsija 2019 sena ġdida kulħadd jista' jibda jagħmel ir-riżoluzzjoni tiegħu. Riżoluzzjoni tiegħek personali, ovvjament in-nies li qed isegwuna żgur li jridu jkunu jafu, però anke forsi riżoluzzjoni politika li tajt jiena hemmhekk għal ifoka l-issa. Ara, nħarbda bil-politika, ħanispiċċa bil-personali. Fuq il-politika naħseb li għandna nagħmlu l-almu tagħna biex il-Partit Nazzjonalista jirbaħ it-tielet seġġu. Din hija sfida konsiderevoli, imma nemmen li jekk bħala partit naħdmu l-koll flimkien niżguraw li l-elettorat tagħna jaraf il-firxa tant sħiħa u sabiħa li għandna bħala kandidatura l-Parlament Ewropew u jaraf li għandu jivvota għal dawn il-kandidati kollha biex inkunu nistgħu neleġġu it-tielet persuna. Għalfejn hija importanti meta l-ewwel darba ġejt elettaw hekk konna biss tnejn jiena u David Carter. Tista' tqabbel inti. Nista' nqabbel minn meta il-Partit Nazzjonalista żied it-tielet siġġu b'kemm Therese Comodini Kakija kif ukoll Francis Abiddimek, il-fatt li aħna tant nistgħu ninfirxu fuq kumitati, tant nistgħu niffokaw fuq suġġetti, tant nistgħu inkunu assisa iva fuq il-gvern meta naraw li qed jirfes fuq id-drittijiet tal-Maltin u l-Awċin. Bħala riżoluzzjoni personali, jiena nħobb insajjar ħafna, nħobb insajjar mat-tfal. Insajjar u tiekol, jew insajjar u niekol, insajjar niekol kollox, nesperimenta riċetti differenti, nixtieq ikun il-ħin li nara iżjed pereżempju dokumentarji dwar l-ikel, jiena tista' tgħid nagħmel ħafna esperimenti fl-ikel imma wkoll imbagħad inħobb l-ikel tradizzjonali Malti li nagħmlu kull ġimgħa, nixtieq li nsib iżjed ħin. Mhux ħatkun faċli, imma ser nagħmel l-almu tiegħi. Nawgurarek. Grazzi ħafna Roberta talli kont magħna u magħna li x-wara l-MP. Roberta Mezzola se jkollna l-MP żamidimek fejn miegħu se nitkellmu wkoll dwar is-sena 2019 b'qgħu magħna.
Nilqakom lura, dimija issa l-MP Francis Amidimek, mija u koll se nitkellmu fuq il-sena li ġejja, sena 2019, però ma nistgħux ovvjament ma nitkellmux mod partikolari fuq il-ħames xhur li ġejjin, ħames xhur ta' kampanja elettorali, nistgħu ngħidu hekk issa għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Allora l-ewwel mistoqsija hija forsi kieku kellek tagħżel fuq xi ħadd tkun il-priorità tiegħek. Inti issa ilek sena u ftit iktar fil-Parlament Ewropew taħdem fuq diversi temi. Però issa fl-aħħar ftit xhur ma n-nies fuq xiex iktar li ħadd tispjegalhom tikkomunika. Jiena bla dubju għalija l-priorità tkun preċiżament li nagħmel dejjem aktar u aktar kuntatt ma' n-nies. Jiena ħafna nies isaqsuni mela meta jarawni Malta mal inti ġejt lura. Fil-verità jiena mmur lura kult minn il-ġimgħa kull weekend. U meta taħdima kif huwa x-xogħol tagħna fil-Parlament Ewropew, nistgħu verament ngħidu b'mod ġenerali li l-ġimgħa tinqasam eżatt fin-nofs. Għaliex għax aħna normalment insifru tnejn waqt nofsinhar. U ħafna drabi niżlu lura l-ħamis fil-għaxija. Minn inti Malta jkollok il-ġimgħa, ikollok is-sibt, ikollok il-ħadd u tnejn filgħodu. Tliet ijiem u nofs Malta. Però ma jkunx weekend ta' mistrieħ Malta. Le ma jkun assolutament xejn ta' mistrieħ, ikun ħafna home visits, ikun blaqgħat ma' kostitwenti, ikun anke li jinżomm fil-Kastijaj u anke l-kollegi tiegħi li mmorru għawdex u nagħmlu anke laqgħat hemmhekk l-attivitajiet politiċi tal-partit u li tieħu sehem fihom ukoll. Jiġifieri tliet ijiem u nofs ta' Malta u għawdex huma impenjati ħafna. U mbagħad it-tliet ijiem u nofs oħra huma Brussell jew Strasburg. Dak huwa normalment kif titqassam. Huwa interessanti li aħna f'jum il-miliet, apparti li wieħed jagħti jarġa' minn ġdid l-awguri tal-miliet, huwa wkoll il-ġurnata fejn ngħidu fadal eżatt ħames xhur għad-data tal-elezzjoni tal-Parlament. Meta tixxandar dal-programm ftit inqas nistgħu. Allura l-impenn irid ikun li it-tliet ijiem u nofs ta' Malta kemm nistgħu nkabruhom. L-aħħar xahar ikollna wkoll iktar ċans għaliex ma jkunx hemm sessjonijiet bej wieħed u ieħor nofs April u l-aħħar ta' Mejju, allura hemmhekk imbagħad wieħed ikun kontinwament f'kampanja elettorali, imma li wieħed iżid iva din id-doża fejn inħabtu fuq id-djar, fuq il-bibien tad-djar tan-nies. Għaliex m'hemm xejn isbaħ fil-ħajja politika u dinha inni nafa anki mill-esperjenza tiegħi politika fil-livell anki nazzjonali f'Malta. Inti tagħmel laqgħat u sehem fi programmi tar-radju, tat-televiżjoni bħal mod dan il-programm, tikteb fil-gazzetti, tagħmel diskorsi politiċi, dak kollu importanti. Però dak li titgħallem u dak li tħoss u dak li tgħaddi minnu meta inti dħalt fid-djar tan-nies, in-nies kellmuk fuq il-ħajja tagħhom, fuq il-ħtiġijiet tagħhom, fuq dak li qed jgħixu huma. Dak li qed jgħixu huma ma jkunx l-istatistika tal-gvern, mhux bil-forsi jkun anke s-suġġetti politiċi li xi kultant kun qed nitkellmu dwarhom aħna. Kif jirrataw in-nies mal-Parlament Ewropew għaliex ċert li tiltaqa' ma nies jgħidulek mal-Parlament Ewropew forsi x'jagħmel eżatt u li differenza jagħmel li. Ara meta tkun Malta għawdex u tagħmel il-house visits, x'jgħidulek u kif inti u l-kollegi tiegħek bħala MPs tistgħu turuhom lill-Parlament Ewropew vera jagħmel differenza. Li nagħmel fil-Kastija jew ankellimhom fuq it-temi li jien kien qed nagħmel enfasi fuqhom fil-Parlament Ewropew. U jiena matul din is-sena u nofs li jien hawnhekk għamilt apposta enfasi kbira fuq is-suġġetti li joqtuna fil-ħajja ta' kuljum, enfasi kbira fuq is-saħħa. Jiena jekk nidħol għand familja u nkellimhom fuq id-diabete hemm ċans kbir li xi ħadd fil-familja jibgħati minn dik il-kondizzjoni. Jekk inkellimhom fuq il-kanċer li huwa suġġett ieħor qed insegwi ħafna fil-Parlament Ewropew anki bħala parti mill-grupp MPs Against Cancer, il-probabilità sfortunatament hija ikbar għaliex kull familja prattikament jew nies viċini tagħha ħalli wessaħħa ftit huma milquta jew anki għaddew minn traġedja marbuta ma' hekk. Llum qed naħdem ukoll fuq il-qasam ta' dislexja. U allura meta jibdew jisimgħu li dak li jiġri fil-Parlament Ewropew fil-fatt għandu effett dirett fuqhom u jolqot dak li huma għaddejjin minnu, allura jifhmu iktar l-importanza tal-Parlament Ewropew. Naturalment imbagħad nagħmel spjegi iktar fit-tul, jiġifieri tispjega li liġi fil-Parlament Ewropew hija liġi għall-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea, mela hija liġi li hi wkoll għall-poplu Malti. Jekk jiena hawnhekk aħdimt biex ikun hemm kondizzjonijiet aħjar tax-xogħol, pereżempju wkoll fil-qasam marbut mal-kanċer, biex ninsistu li jkun hemm inqas sustanzi kimiċi li jagħmlu ħsara s-saħħa tagħna fil-postijiet tax-xogħol bħal-laboratorji, bħal-siti ta' kostruzzjoni. Jarġgħu immedjatament jifhmu allura l-importanza tal-Parlament Ewropew. Naturalment fil-home visits in-nies ikellmu wkoll dwar kemm il-Parlament Ewropew jagħti segwi dak li għaddejjin minnu Malta. U qaw narġa' ukoll infakkar il-Parlament Ewropew hija l-istituzzjoni l-iktar demokratika mill-istituzzjonijiet
tal-Europa kolla, mhuwiex il-Kunsill tal-Europa li huma mhux jistgħu eletti dirett minn. Aħna niġu eletti dirett mill-poplu Malti u l-poplu Malti huwa importanti ħafna ikunu x'ikunu l-femiet tiegħu fil-livell politiku u anke fil-livell ta' kandidati individwali, imma jiena ngħid kull persuna għandu dan id-dritt kbir li jgħid jiena rrid lil dik il-persuna, jew dik il-persuna l-oħra. U anke s-sistema tagħna li tivvota mill-wan u tibqa' sejjer sal-aħħar numru għalmin għall-lista tal-partit li inti tkun temmen fih. Dan huwa importanti ħafna li inti tuża dak id-dritt li tkun rappreżentat. Dan huwa l-proċess tal-Parlament Ewropew u irrid ngħid għas-sitwazzjoni anki f'Malta li alla ħares ma kienx il-Parlament Ewropew li għamel enfasi kbira fuq suġġetti li nafu li joqtuna bħal-libertà tal-espressjoni, diridu nħarsu iktar passaltna tad-dritt u dawn huma suġġetti li wkoll iva nitkellem dwarhom fil-home visits, nitkellem jekk ikun hemm familja fejn hemm iż-żgħażagħ fuq l-opportunitajiet iż-żgħażagħ, il-programm Erasmus, il-programm li jistgħu jipparteċipaw bih u jsiflu f'pajjiżi oħra. Dawn naħduhom anke for granted ta' xi stajna 14-il sena fl-Unjoni Ewropea. Allura forsi iż-żgħażagħ tal-lum tibda tgħid hija l-Erasmus hija xi ħaġa normali, imma Tittasnin. Recentement kont attività fejn niddiskuti il-Parlament Ewropew u l-importanza tal-Parlament Ewropew fejn kien hemm grupp ukoll ta' żgħażagħ preżenti. U s-suġġett ġi rigward il-Brexit. U x-xewqa li jkun hemm jew ma jkunx hemm it-tieni referendum. Għattilhom dak li fil-fatt jirriżulta li ġara fir-Renju Unit fl-Ingilterra. Kieku ż-żgħażagħ fl-ewwel opportunità ivvutaw iktar beħġarhom. Kieku mhumiex illum fl-Ingilterra qed jgħidu min jaf ikun hemm ċans ieħor biex dik id-deċiżjoni nirrevedwa. Mela hawn tara l-importanza li meta għandek vot tużah, tużah skont l-opinjoni tiegħek, imma tużah għax dak huwa dritt tiegħek. U fil-ħames xhur li ġejjin bla jebda dubju jien u l-kollegi anki tiegħi hawnhekk ser inkunu qed inħabtu iktar fuq il-bibien, qed nagħmlu iktar laqgħat u qed ninfasizzaw dwar kemm u importanti. Kemm importanti mbagħad anki fil-livell politiku tal-Partit Nazzjonalista li aħna nibqgħu u dana nistgħu nagħmluh, hija biss kwistjoni li n-nies kollha li normalment joħorġu jivutaw fil-25 ta' Mejju li r-rappreżentanza tagħna hawnhekk tibqa' fil-livell ta' tliet rappreżentanti li hu kruċjali wkoll biex nikkoordinaw aħjar kif tkellimna fi programm riċenti il-ħidma tagħna għawġew minħabba n-numru kbir ta' kumitati li hawn. Ma dubju. Wasalna fl-aħħar ta' din l-intervista diskussjoni għażira. Ma sax ma żaqsikx bħalissa ħafna nies jibdew jagħmlu riżoluzzjonijiet u jgħid jiena fil-sena ġdida nixtieq min jitkellem fuq l-ikel u min jitkellem forsi fuq exercises. Inti kemm fuq livell politiku forsi għandek xi riżoluzzjoni li tgħid jiena l-2019 nixtieq nifoka fuq din. U nies isaqsu wkoll ikunu jridu jkunu jafu livell personali. Jina, fil-livell politiku naħseb diġa ċennajt ħafna, u xek, ġifiri blebda dubju se nkabbar kemm nista l-kuntatt ma' n-nies, inkun anki fl-offiċċju tiegħi li jien għamilt fil-Mosta, immur iktar għawdex, meta mmur għawdex għalija hija dejjem esperjenza mill-isbaħ, ġifiri kemm bħala post immanki mill-lat politiku, u dan ser insaħħu ħafna u li nagħti kemm nista l-ħin kollu, xi kultant anki iktar mill-ħin kollu li jien għandi għal dak l-iskop. Il-problema li 24 sija fija l-ġurnata. Fija 24 sija, xikulta titkompli tnaqqas mill-ħin li tista tipprova torqot. Huma hemmx tagħmel, imma l-importanti li dik il-ħidma saħħuha ħafna. Fil-livell personali iva, jiena matul is-sena li għaddiet, komplejt dak li kont qed nagħmel is-sena ta' qabel, però f'livell akbar, jiġifieri li mmur nimxi ħafna, meta tmur timxi hija esperjenza ta' saħħa inkredibbli. L-ewwel tħossok waħdek ikun miegħek imma ġifieri ngħid man-natura aktar viċin u mal-sabiħ tal-pajjeżaġġ Malti dak li fadlilna u fadlilna ħafna nispera ma jkunx rovinat kollu kemm hu biex niftehmu. Irrid ukoll li meta nagħmlu din il-ħidma naturalment inti tkun qed tħoss il-livell tas-saħħa tiegħek aħjar. Tkun qed tonqos xi ftit mill-piss jiena diġà inqast, irrid li sena dieħla nonqos iżjed, nagħmel iktar mela mixjiet fit-tul, livell ta' tracking, nawgura li nieħu sehem f'daw il-maratoni li jsiru u biex nerġa' naraq fuq tema Ewropea u tema politika, aħna qed nenfasizzaw ħafna anke permezz tal-Partit Popolari Ewropew. Li l-Ewropa tkun iktar ambizzjuża u jien hekk irrid. L-Ewropa iktar ambizzjuża fil-ġlida kontra l-kanċer, l-Ewropa iktar ambizzjuża biex tagħti iktar opportunitajiet liż-żgħażagħ, l-Ewropa iktar ambizzjuża.